daħlu fil-litanija mas-Sultana tal-Paċi. Jekk tiġi li iva l-kawża tal-familji tagħna nagħtuha mill-ġdid eżisti u għandna bżonn. Jekk titkisser il-familja titmermru s-sissin tas-soċjetà u anke tal-Knisja. Ejjew indaħlu mill-ġdid ir-Rużarju fil-familji tagħna. Qabel ma naraq di riflessjoni eżisti fuq Marija u talba ta' Rużarju, ftit affarijiet ġenerali ħbieb. L-ewwel ħaġa, Ġwanni Pawlu t-tieni ħeġġiġna jekk jista' jkun nitolbu Rużarju kollu kuljum. Diffiċli, bil-kemm għandna ħin nitolbu 5 posti, nitolbu 20 waħda. Itlob kull 5 minuti ċans li għandek ċans itlob posta u tara kemm titlob. Taf kemm isibilkom ħin malaj jiena biex titolbu Rużarju. Toqgħodux taraw daw is-soap operas li jkun hemm fuq it-television. Taf kemm isibu ħin? Ma jsibuhom. Naqqas logħba futbol. 90 minuta, nexxielek titolbu Rużarju kieku f'dak il-ħin. Imma ma jistax ikun titlaħaq ma' kollox. Irridu nagħmlu l-għażliet tagħna eżistijej. Jekk aħna nemmnu tas-sew f'dak li Ġesu qed jitlobna, irridu nagħmlu l-għażliet tagħna. Jekk tas-sew nemmnu f'dak li Ġesu qed jitlobna, insibu ħin għal kollox. Jew insibu ħin ukoll u l-ħin kif qedtilkom irridu nagħmluh u mhux insibuh. Ħaġa oħra eżistija qabel ma ninsek tixtiequ aħna bħala mir konna rekordjajna Rużarju. Min isiba diffiċli biex jitolbu waħda, tolbuna tistgħu takkwistaw kopji. Min juża l-internet jista' jniżlu b'xejn fuq l-internet ukoll. Ħaġa oħra eżistija daħlet drawwa li l-kuruna ta' Rużarju saret xi ornament. Libsuha fontna. Saret business ukoll. Eżisti, Rużarju mhuwiex il-kuruna hemmhekk biex toqgħod inti tilbisha fonqok. Rużarju, il-kuruna hija inti biex titlob biha. Żomma fil-but. U meta jkollok ċans, meta tħossok ħa taqbiżlek iċ-ċinga, aqbad iċ-ċinga l-oħra. U ħalliha fil-but u itlob ir-Rużarju, fil-veru sens tal-kelma. Waħda taqbiżlek minn fuq u l-oħra tikkalmak. Eżisti, hemm bżonn. U pruvaw taraw kien vera. Dal-aħħar kien hemm xi ħadd qal li xi ħaġa. Fuq kemm hu nervuż u ma jafx jaqbad jagħmel dak il-ħin. Qed lusma' minn nibda son kuruna u dak il-ħin stess daħħal dik fil-but u bdiet tlob. Qasad id-ġimgħa kien is-sibt, ġie s-sibt ta' wara għalli Father Hayden ma nistax nemmen, pruvajta u ħadmet. Għatlu din mhix maġija, għatlu din ommok hi li tuħ ħsiebek jekk iddur lejha f'dak il-ħin. Jekk tieġ eżistijej minn qalbna. Kuruna ta' Rużarju hija t-tarka tagħna bħala nsara kontra x-xitan. Hija t-tarka tagħna. U l-aħħar ħsieb hija dan. Ix-xitan eżistijej tas-sew jibża mir-Rużarju. Saqsu l-eżorċisti waqt eżorċiżmu. Il-kuruna hija l-iżbandola li biha David qatel Gulija. Il-5 ċakiet huma l-5 misteri li David poġġa f'dik l-iżbandola. L-iżbandola hija l-kuruna stess. Ejjew quddiem il-qawwa tal-ħażen ma naqtawx qalbna eżistijej. Omna Marija tkun magħna ħalli aħna noħorġu tas-sew rebbieħa. It-tama tal-eżerċizzi kienet għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh qatt ma semmejta apposta. Nittama li intom tkunu dawn il-qaddisin li l-Knisja llum għandha bżonn. Li għalkemm il-Kristu aħna ma rajnieħx, però l-Ġesu nħobbuh. Jalla Ġesu fl-Ewkaristija. Permezz tomna Marija ikkun tassew l-imħabba vera tagħna li għalih nkunu lesti li nirriskjaw kollox. U bi gratitudni għal dak kollu li Ġesu għamel għalina minn qalbna nitolbu fl-imkien il-Magnificat. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kun niser jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xeret il-dawk li huma nkabra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu
għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wieħed il-missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Il-mulej jagħtikom is-snem.